Kif baqa' ftit jinbiss sabiex tintemm is-sena 2025, in-negozji, ir-ristoranti u l-familji Maltin u Għawġin għaddejjin bl-aħħar preparamenti sabiex jiċċelebraw il-bidu tas-sena 2026. Net News żar it-toroq tal-Belt Valletta fejn staqsejna lin-nies dwar il-pjanijiet tagħhom fl-aħħar sigħat tal-2025 fejn kienu bosta li jesprimew kif jixtiequ li fis-sena l-ġdida ikollhom iżjed ferħ, tama u għaqda fil-familji tagħhom u anke fil-pajjiż. Bonġu, x'qed tistennew mis-sena l-ġdida? Paċi, għaqda fil-familja u mħabba u daħli għal ħaġa. L-istess ħaġa. Xis-soltu qalbi. Xek. Min ta' qabela. Tkun aħjar. Kun sena sabiħa naħsebhom. B'saħħithom inqasmart. Għadda, begulat. Ena paċi, kontentizza u saħħa tiklaqwa waħda. Ferħ u kontentizza kulħadd. Li l-sena ġdida tiġi biex ninsow l-iżbaljien li nkunu għamilna fis-sena li għaddiet u ma nerġgħux nagħmluhom fis-sena l-ġdida. Żbalji kulħadd jieħu. Għal-ħajja ħjaru u jkunu iktar inqas ħajja stressanti. Mux, kunna sena tajba ħja minn dej. Ħafna spjegaw ukoll illi prinċiparjament se jiċċelebraw il-bidu tal-ewwel tas-sena mal-familji u l-ħbib tagħhom. Ma' min se tqattaw il-bidu tas-sena ġdida? Mal-familja. Tfalu, morru għandhom fil-milli ġawanna u ma s-naħna morru għandhom. Ma' min se tqattaw il-bidu tas-sena ġdida? Waħdi ħina waħdi. Mal-familja hija, mal-familja. Familja. Mal-familja. Mal-familja. Family, back in UK. Yeah, we've been here for Christmas, our third time here actually. So we love Malta, love Valletta. Mal-marru tfal. Il-familja. Mal-familja tiegħi u dawk li nħobb. Mal-familja ta' mal-familja. Mal-familja u mal-ħbib. Mal-familja. Jien għandi ġistiet tfal u l-miliet nqattaw mal-familja. U l-ewwel tas-sena mbagħad noħorġu għani kullu hekk. Madwar id-dinja ċelebrazzjonijiet tal-massa huma popolari ħafna u dan mhux inqas f'pajjiżna. 5, 4, 3, 2, 1, Happy New Year! F'pajjiżna bosta jinġabru l-Belt Valletta ċelebrazzjonijiet u anke l-countdown illi wassal għal bidu ta' sena ġdida. Fil-waqt li oħrajn qattaw l-ewwel ftit mumenti tas-sena jiċċelebraw ma' dawk l-aktar viċin tagħhom.